Issa jew ħanaċċettaw illi s-sitwazzjoni kif inhi u ngħidu isma' il-fatti għandna dal-modell ekonomiku u veru għandek it-tajjeb tiegħu. Fis-sens iktar m'għandek nies, iktar ħajjixtru, iktar ħajonfqu flus, voldiri ma nistgħux niċħdu illi għandek l-aspetti pożittivi, imma mbagħad li qed jidher iktar issa huwa il-pressures li qed ikun hemm fuq dan il-modell, pereżempju fuq l-infrastruttura, traffiku illi dejjem jiżdied, tniġġis, mental health, konġestjoni. Allura qed joħloq il-problemi tiegħu, allura bil-forsi li wieħed jieqaf u jevalwa u jgħid isma' aħna verament x'irridu f'dal-pajjiż, x'direzzjoni nixtiequ nieħdu. Dan qalu d-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem Joe Farrugia waqt li kien qiegħed jiġi intervistat mill-preżentatur Robert Cremona waqt il-programm NetLife wara li fl-aħħar jiem il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana insista fuq il-bżonn urġenti li pajjiżna jbiddel il-mudell ekonomiku preżenti għaliex il-mudell adottat mill-Gvern Laburista bbażat fuq id-dipendenza ta' ħaddiema barranin qed iġib teddida għall-identità Maltija. Joe Farrugia fakkar kif sal-2017 l-MEA kienet ippubblikat dokument li fih kien ingħad li jekk jibqa' jitħaddem dan il-mudell ekonomiku, il-popolazzjoni Maltija sa żżid b'mod drastiku. Iżda kellhom jgħaddu 5 snin sakemm il-Ministru tal-Finanzi irrealizza b'dan kollu meta tenna li l-popolazzjoni Maltija se tisplodi għal 800,000 ruħ. Din id-dikjarazzjoni minn Clyde Caruana ma niżlet tajjeb xejn kemm mal-Prem-Ministru Abela kif ukoll mal-Ministru tal-Ekonomija Silvio Xkembri. Kif dawn tal-aħħar qalu li m'hemm bżonn li l-mudell ekonomiku jinbidel iżda l-ekonomija tkun diversifikata. Il-Gvern hemm bżonn li jkollu direzzjoni ċara. Sissa jidher illi hemm dibattitu donnu anke fuq in-naħa tal-Gvern illi mhux kulħadd qed jara l-istess ħaġa. Pereżempju, hemm min jista' jgħidlek illi le mhux problema di. Nifilħu 800,000 miljun iktar mhux problema, lem għandna nibqgħu sejrin. Għandek oħrajn anki fuq il-bankiet tal-Gvern li qed jgħidu le. Min-naħa tiegħu Joe Farrugia fakkar li x-xogħol tal-imsieħba soċjali huwa li jagħtu rakkomandazzjonijiet lill-Gvern. Ir-remit tal-MCSD mhuwiex eżekuttiv. L-MCSD ma tiddeċiedi assolutament xejn. L-MCSD qiegħda hemm biss biex tagħmel rakkomandazzjonijiet lill-Gvern. Issa l-Gvern jista' jismagħhom u jista' jinjorhom. Issa l-isfortuna hi illi meta jkollok l-imsieħba soċjali kif ġieli ġara illi jagħtu rakkomandazzjoni lill-Gvern u rakkomandazzjoni tkun ċara u l-Gvern jinjora, allura hemmhekk il-Gvern qed jassumi responsabilità tiegħu. Jista' jkun illi kellu raġunijiet għaliex, imma dik hija biċċa tal-Gvern. Imma żgur illi d-diskussjoni fl-MCSD issir. Rapporti jisiru. Id-direttur tal-MEA appella lill-Gvern ta' Abela sabiex jieħu d-deċiżjonijiet neċessarji fuq bażi nazzjonali li jagħtu direzzjoni ċara għal bidla fil-mudell ekonomiku illum qabel għada. Għandek is-soċjetà ċivili li qed naraw qiegħda tkun iktar voċifera fuq ċertu affarijiet għaliex qed tindirizza nuqqasijiet illi tangibilment qegħdin jaffettwaw il-level tal-għejxin ta' ħafna nies. U dan mbagħad biex niġu għal topic li bdejna bih, qed jaffettwa l-popolazzjoni wkoll. Għax jekk inti għandek post li ħassiba diffiċli li tgħix fih, min ħajtlaq l-ewwel? Iż-żgħar. U żgħar għandna bżonnhom jaħdmu għandna bżonnhom li jkunu parti mis-soċjetà Maltija u li jkattru l-identità Maltija. Desiree Grek, Net News.